Bejt. L-ewwel tfajla li ħabbejt Dulu li poġġejt Li tlaq bla ma ħsib xejn X'jistgħu jagħmlu dak l-għajnejn Nixtieq naf x'kien il-kaġun Ejdi għandek xi raġun Min imħabbir tinħal Bla ma qatt nagħmel żball Għan il-lum noħlom fi xeni tali moddi Nisma diski li kantajna t-nej flimkien Et narab xarek jtiret tersaq lejja U fil-dum jinstema leku ta' dal-klim Għaxat min hobbo Kienat min hobbo Ma ninsik Kull jum nistenna U nittama li nara L-ewwel tfajla li ħabbejt Dulu li poġġejt Li tlaq bla ma ħsib xejn X'jistgħu nagħmlu dak l-għajnejn Fridna ki korret Tfajl oħra jindiġa sib Bizdaj vojt ma jimliħat Għalbi sira tal-passat Jaddi żmien imbagħad naraw x'imlestalina Nista' ngħid li lili tfajtni taħt saqajt Din il-loba nkun fil-mazza u jill-kwina Bissem izni u tarani ġej waraj Għaxat min hobbo Ma ninsik Kull jum nistenna u nittama li nara L-ewwel tfajla li ħabbejt Dulu li poġġejt Li tlaq bla ma ħsib xejn X'jistgħu jagħmlu dawk l-għajnejn La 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 Bravi! U kemm qed nieħu pjaċiri li f'dan il-programm issa qegħdin nieħdu interpretazzjoni differenti ta' dawn il-classics Maltin, jiġifieri qed nagħtuhom xeħta differenti u din nistgħu nagħmluha għax għandna l-lussu ta' band live, għandna l-lussu li nistgħu nagħmlu dawn l-adattamenti u għandna l-lussu ta' kantanti bravi bħal Fiona u Bernie and Pod. Mela, ejjew naqra l-hawnhekk ħanna wieħed fuq naħa ieħor fuq oħra tajjeb. Ejja Fiona fuq din in-naħa ħankunu żewġ nisa. Kemm għandna koordinazzjoni ta' kuluri qed ngħid. Ara, ħanamlilkom l-introduzzjoni. Mela James huwa bravu fil-cocktails, fix-xarbiti ma bravu wkoll fl-affarijiet antiki. Kull darba iġibilna apparti ġifieri x-xarba fiex nixorbuha ikun fih spettaklu, vera James? Vera. Jażlilna tazzi, jażlilna l-buqari kollha differenti, ġifieri dik biċċa xogħol kbir oħra li għamlilna James. James, x'e nagħmlu llum? Tajjeb, mela, llum għamlu xarba, għawek għanna... Għoddu attenti għax issa tidu tirreplika għent. Ma daħ għamlu fl-imkien illum. Ġviri... Tidu tejnu xurxin. Speċi ta' shaker. Ma għannix illum għanna dan il-ġar, ħanħaltu kollu ġafih. Għawek għanna l-vodka, infused with gamomilla. U ilu ħafna dan. Kemm ilu? Li nsejtu ġifiri, ilu sena. Issa doqtu llum. Ftit jintu. Tajjeb ħafna. Għax ma tantx kelli gamomilla. Ġemmek il-gamomilla għada jisneq tajta l-bira. Għara kem tiġi preserva. Għax biex ti-preserva, lew bl-alkohol,
Lew bis-sirib bit-sokkor. Mit-sokkor. Tajjeb. Issa, għek għanna sweet and sour mix, għek għanna l-mango sirip, għek għanna l-agave. Agave tipo ta' kaktus. Dawk, issa. Mela l-bazi hija vodka illum. Ekku. Eżatt, jħan għamlu bijet, intkom jidu tagħmlu dabbil mela. Anzi, ħan għamel tnejn. Ma tkunu eżatt fil-meġer. U intom tagħmlu tnejn oħra. Mela, għadda ftit sil. Issa ħan iġġieldu minn ħajħodhom, Għax aħna tlieta, jiena ma ħadniex nieħu ħabba l-programm, ġifieri għall-maestro issa, wieħed li jmiss. Biex ma niġġildux u nċedulu x'taħseb u bent, Nċedulu l-Mark. One and a half. Mela, waħda u nofs. Intom fil-kas peress li musentu għom cocktail vodka straight namlulkom. Għax inti attenta li. Grok kull wieħed. Għanna ta' u fused bil-kamomilla l-lum. Kont ħatajet miħi. Le, kont ħana Mandunajt ħassejti. Biex torqot, eżatt. Għamlu one u koll and a half. Mela, waħda u nofs issa ta' vodka, waħda u nofs Ija. tal-mix. Din għamlu l-bajda fija xjajdu la. Ekku. Iġifiri l-uvira ja grok. Prossa poco l-istess hija. Mela wek għanna. Mela għadabna wieħed u nofs issa. Issa wek għanamlu nofs. Dan għal minn mandu id-dar jista' jagħmel qasel, ux vera James. Liħor, li ħanamlu issa. Issa drajt. Dan huwa mango. Ħajqabad l-assistenta ta' Ups. Innewillu. ħanamlu ftit. Innewillu l-sirib suwe. Liħor ta' qabel ħaf. Eżatt, ħamlu Fjona toqgħod attenta, inti tħobbhom il-cocktails Fjona. Il-cocktails namilhom ma nkunx fihom alkohol, cocktails fil-ħajja ġivi. Sewa. Il-ħajja cocktail waħda ta' ġieri. Għalhekk qed ngħidlek. Mela. Il-tazzi mkesħin bil-lest. Okay. Din id-darba James ħallejt is-silġ ġol Ija, u tazzi kessaħtom qabel. għax is-soltu is-silġ jitfgħu sempliċement biex ikessaħhom bad tisaffih. Imma llum ħallihem. Tajjeb Issa importanti t-tiżina. Issa biex nagħmlilkom introduzzjoni wkoll dal-larinġu hekk kollu jkabru James. Inixfu. Ta' Malta dan insomma. Kollox Kabru organiku. il-bambin. Vera James. Mela, dik l-istorja. U jien naħseb li tajjeb għax. Li tinduqu minn ma doqtu. Sew. Nistenduqu. Tajjeb. Tajjeb ġik James. Tajjeb. Kontent. Għaliex din ix-xarba jkun għamilha l-ewwel darba llum. Imma it-toma kif dejjem ngħid, tkun tidduqa waqt Unek it-tama. immaġina. Għax l-esperjenza tgħallem ukoll. Għal-maħna mużikalment naħsbu Proset. Ekku. U tisimaħ Proset, ma qabel vera, ma vera. Mela, fidejkom Fjona. Fidejkom. Issa. Mela, Fjona Timla s-silġa Bernier hekk. Pod. Mbagħad tibda titfa'. Ma fimtek, sorry. Itfassil ċawek? Okay. Għandek is-silġa hemmhekk fidejkom. Nibdajjien jew tibdanti? Inti nawilla biex kien nawilla l-affarijiet. That's one. Two. Għanna 120 sekonda suppost, għana xtarax il-ħin. Kemm nagħmlu erba'? Ija għadda bjella. Għanna 2 minuti, iġifiri ma tkomx il-ħin kollu, Yes, ma'am. Issa, waħda u nofs. That's one. And half. Thank you very much. Here you go. And a half ġeneruża. Xidri l-ek tista James? Tajjeb sejra? Mela, għall-ewwel darba. Immissa rrit nara l-Bernier Podin jagħmilha sajjek jogħġbok għax s'issa il-Fjona bisrajna, issa minn issa l-qoddim irridu nixtiftjaw naqra duties. Ija, ħawat. Sawa ċafun. Laħal, tista biex iżom il-silġ strejna għadu. Garnish. Yes, sir.
Sabiħ, proset. Proset, hej, edin tajjeb fil-ħin, bravi. Aħna tim ta' Tom, tim, vera, dimtu fl-imkien. Taħseb James. vera. Eżatt, inkan. Iddu ħatajdulna x'taħsbu? Ok. Cheers, There we go, chin. Cheers. Ups. Xarba, fellumija. bris il-parteċipazzjoni ta'kom fil-festival, tajjeb. Proset. Grazzi. Wow. Vera, vera tajjeb. Tajjeb. Deħan kompli għamma ta' Mela, dak għalikom namlu għam aħna. Sorry, waqqajt. Tajjeb, ċinċin, għamlu ċinċin, bris il-parteċipazzjoni ta'kom. Jella tmorru tajjeb. Għal-iktar mużika bil-Malti. Yes. Għal aktar mużika kwalitattiva bil-Malti, Ekku, tajjeb. ejjexir illa. Cheers, Very bis-sens well put. ħafna. Grazie. Proset, grazzi ħafna James tal-li tajtom dil-opportunità, xarba sabiħa li nistaw anka nipruvaw namlu aħna d-dar u issa semmorru għal kanzunetta oħra, aktar mużika bil-Malti. Mis-snin 70 ħanerġa noħodkom lura